Il-Prim Ministru Joseph Muscat qal li l-Gvern wettaq aktar minn 700 rakkomandazzjoni li sarulu mill-Awditur Ġenerali. Ħabbar dan il-Prim Ministru Joseph Muscat f'diskors fil-Parlament meta kienu jinġu diskussi l-Estimi Finanzjarji tal-Uffiċju tal-Prim Ministru. Sostna li l-Gvern jivvaluta l-femijiet u rakkomandazzjoni tal-Awditur Ġenerali u se jibqa' juri rispett lejn din l-istituzzjoni minkejja li mhux dejjem jaqbel mal-konklużjonijiet tagħha. Il-Prim Ministru tkellem ukoll dwar is-servizzi governattivi u dawk offruti online li għal sena oħra ġew ikklassifikati fl-ewwel post. Il-Prim Ministru semma wkoll is-suċċess tas-servizz offrut fuq in-numru 153 li rċievi 48,000 telefonata kull xahar. Filwaqt li s-servizzi governattivi online jagħmlu użu minnhom 42,000 persuna. Servizz li rdoppjaw fl-2017 kienu jidħlu fih 19,000 persuna. Dottor Muscat tkellem ukoll dwar il-bżonn li s-servizz pubbliku jkompli attira lejh aktar nies ta' kwalità fosthom aktar studenti gradwati mill-Universita u l-MCAST. Il-Prim Ministru qal li għall-baġit tas-sena d-dieħla hemm 350 miżura, filwaqt li spjega kif diġà twettqu 74% tal-miżuri mħabbra l-baġit għal din is-sena. Fis-seduta tal-ħamis filgħodu l-Oppożizzjoni Nazzjonalista reġgħet tkompli bin-negattività tagħha iżda nqabdet f'inkonsistenzi kbar. Nhar it-tnejn fid-diskors tiegħu il-kap tal-Oppożizzjoni qal fil-Parlament li l-kumpanniji tal-gaming qegħdin jirrilokaw għal pajjiżi oħra. U konna mixjin mhux ħażin, immissanna teddid serju anka għal din l-industrija. Qed jirrilokaw ħaddiema tagħhom minn Malta? It-tlieta l-Prim Ministru Joseph Muscat wieġbu u qallu li fil-fatt il-ħaddiema fis-settur żdiedu mhux naqsu. Ikkonferma dan ukoll id-Deputat Nazzjonalista Kristi De Bono li qalbet ta' taħt fuq dak li qal il-kap tal-Oppożizzjoni. Kumpaniji kbar li rrilokaw f'pajjiżna riċentament bħal Bet365, William Hill u Gig tikkonferma kemm dan is-settur is still going strong. Idħol fuq one.com.mt u hemmhekk tista' tara l-programmi kollha li jxandru fuq One permezz ta' One Play.